Mill-erba' infetħu ħinijiet ġodda għal żjarat fl-Star Mater Dei illi jirriflettu wkoll ir-rilaxx ta' miżuri brabta mal-pandemija illi għaddej mal-pajjiż kollu. Il-kap eżekuttiv tal-isptar Silja Falzon spjegat li mill-erba' persuni li għandhom xi qarib rikoverat l-isptar se jkunu jistgħu jżuruh f'żewġ ħinijiet differenti. Il-ħinijiet tal-viżitaturi infetħu mill-11 san-nofsija ta' filgħodu, sa ta' nofsinhar, u mbagħad nerġgħu mill-5 sas-6. Biex bekk bniedem li forsi jkun jista' jiġi waqt il-ħin tal-ikel ikun jista' jgħaddi jaqbeż qabża saħdej il-qarib tiegħu. Il-ħinijiet riveduti joddu wkoll għal ħdud u festi pubbliċi. Kull min jidħol l-isptar għal xi żjara huwa obbligat jilbes maskra, iżomm id-distanza soċjali u juża sanitizers fuq il-post. Il-ħinijiet tal-visti kienu ġew sospiżi fl-aħħar ġimgħat li għaddew bħala parti minn set ta' miżuri biex titrażżan il-firxa tal-COVID-19 madwar il-Gżejjer Maltin. Falzon spjegat ukoll li minkejja li hu ta' sodisfazzjon kbir li issa il-pazjenti u l-qraba se jerġgħu jkunu f'kuntatt fiżiku, dan xorta se jkun limitat biex tkun imħarsa saħħet kulħadd. Bħal dejjem importanti f'dawn iż-żminijiet neqgħu bir-regola li jidħol persuna waħda biss. Ġifieri jekk ftaħna l-siegħa u nofs matul dik is-siegħa u nofs tista' tidħol u tiġi tara lil pazjent persuna waħda. Allura l-qraba rridu jiftehmu bejniethom min ħajjiġi dakinhar biex ma jaħdux dawrina hawnhekk għal xejn. L-istess wara l-ofsinhar bejn il-5 u s-6 kif konna qabel persuna waħda tidħol il-pazjent